20 sena ta' volontarjat, ta' dedikazzjoni lejn semmieħ, ta' sfidi mill-qwa, ta' avvanz teknoloġiku, ta' tisħiħ fil-kwalità, ta' opportunitajiet li żgħażagħ, ta' sens ta' familja. U dan il-One Radio li 20 sena mill-bidu tiegħu tfakkar bil-kbir il-bieraħ. Is-serata kienet magħmula minn interventi kontinwi ta' personaġġi li matul iż-żmien trasformaw Super One Radio fir-radju li għandna llum. Fosthom nies li baqgħu mas-semmija tul il-vjaġġ kollu, dawk li għalkemm illum ma tantx jidhru kienu huma li bdew kollox u dawk li taw sem qawwi imma m'għadhomx magħna. One Radio beda bil-volontarjat u bbaża ruħu fuq is-sens ta' familja waqda. Konna neħdu gost, kulħadd volontarju, ħinijiet ma kenniex taf fiex ħin dħalt, però ma tafx fiex ħin ħatoħroġ. Ifhimni, kif jgħidu l-Ingliżi dejjem ikollok il-first love, jiena l-first love tiegħi huwa One Radio. Divers ħafna minn issa, kulħadd semmihom dal-affarijiet kellna kull telesel daqs dinja ġifieri ma kenniex ħafna biex naħdmu, kollox irdu nagħmlu aħna, sa diski fuq it-turntable konna nagħmlu. Sa mill-bidu ġibet talenti stabbiliti sabiex jingħaqdu miegħu. Ftit xhur li fetaħ dak kien żmien Super One, u kienet esperjenza sabiħa jiena kantant u mhux preżentatur. Ma kien ikun approċċjaw qalu li tagħmel programm ta' diski Maltin u deċidejt li nagħmlu u għamel suċċess kbir. Infatti għadu sejjer sal-lum ma jippreżentaħ Rotterkat Soppardi. Iżda kienu wkoll radju magħmul minn nies bl-umanità, l-iżbali u l-episodju kollha tagħhom. Mort fl-istudio u nsib li dir-recording ma ħarġ li xejn. Tista' timmaġina. Għax se nagħmel jien. ċempiltlu, skużajt ruħi, għalli no problem. Għallejt li fejqet u niġi issa. U kien ġi fl-istudio sorġajna minna l-intervista mill-ġdid niftak. U dan George Portell minna hawnhekk kien sellimlu kien għalinna ħaġa moħġaġa li kienet ferm taddaħ li spiċċajna li tant kemm tħaqna dak il-ħin waqt il-programm għamilna madwar minuta dedir fuq radio li minuta mhix ħaġa żgħira. Radju li għamel id-dedikazzjoni lejn is-semmija il-prijorità tiegħu. Esperjenzi huma kbar, l-esperjenza li kollok familja barra l-familja tiegħek, l-esperjenza tal-ħbieb, l-esperjenza tas-semmija li huma jagħmluk parti mill-familja tagħhom. U li kien università informali għal xieren ta' żgħażagħ li xtaqgħu karriera fix-xandir u l-lum huma fost l-aqwa f'pajjiżna. Storja li fortunatament ħarġu minna ħafna persuni u grazzi għal One ingħataw opportunità ħafna u ħafna żgħażagħ li kieku ma kienx għal One ma nsibx kienu jkollhom opportunità bħal din. Fakru dan l-anniversarju wkoll il-kap ta' One Radio Rejat Soppardi li spjega l-progress li jagħmel l-istazzjon fażi fejn maż-żmien dejjem sab il-kuraġġ li jbiddel l-isfidi f'suċċessi. Min-naħa tiegħu l-aġent mexxej laburista Anġlu Farrugia tkellem dwar il-kontribut nazzjonali li kellu dan ir-radju li nfetaħ għal kulħadd u tal-leħen lis-soċjetà sħiħa. Jason Mikallef, chairman tal-istazzjonijiet One, spjega li din il-kumpanija kibret biex saret l-ikbar kumpanija tax-xandir f'pajjiżna u minkejja l-mewġ li tiffaċċja se tibqa' taħdem għal snin oħra ta' suċċess. Is-serata li żewqet filmati u memorji mill-passat li żgur niżlu tajjeb mal-mijiet illi marru f'taqali u dawk li segwew mid-dar ingħalqet bid-diska illi saret apposta għal dan l-anniversarju 20 sena servizz. Fissem it-tim kollu tal-Kamra tal-Aħbarijiet aħna wkoll ninaqdu fl-awguri lil One Radio. Nawguraw snin twal oħra ta' servizz lil familji Maltin u Għawċin.